Jekk ikollna nirriflettu sewwa fuq l-atteġġjament ta' Ġesu, nirrealizzaw kemm kellu għal qalbu it-Tempju ta' Ġerusalemm u kemm kien jivvenera iż-żewġ altari li kien hemm fit-Tempju, l-artal tal-inċens kif ukoll l-artal tas-sagrifiċċju. Kienu dawn iż-żewġ artali li kien hemm fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Tgħiduli kif u meta. Iżjed niftakru fil-mument li għalina jissorprendina ta' meta Ġesu irrabja ħafna għaliex irrealizza li t-Tempju tal-Mulej kien sar suq ta' tpartit u ta' kummerċ. Kien minnhom jgħidilhom dar jagħmiltuha għar tal-ħallelin. U tiftakru li dakinhar Ġesu fir-rabja tiegħu kien qabad sawt u qaleb l-imwejjed u hemmhekk indunajna li l-Mulej għalkemm qalbu ħelwa umli bħalma ngħidu bejnietna fit-triq kultant taqbiżlu. U dikinhar mhux biss qabżetlu ċ-ċinga imma użajt ċinga. Darb'oħra f'polemika mal-kontemporanju tiegħu staqsihom x'inhu l-iżjed importanti, l-offerta jew l-artal li qaddes l-offerta. Mhux l-artal. U hawnhekk nindunaw kemm il-Mulej kien jgħod bħala għażiż is-sinjal tal-artal. U ma jistax ikun mod ieħor għaliex l-artal fis-sinifikat profond tiegħu ifisser l-istess Mulej Ġesu. U minnhom qabbel lilu nnifsu mat-Tempju, il-ġisem tiegħu sejjaħlu t-Tempju. Ġarfu dan it-Tempju u fit-3 ijiem nerġa' nqajmu. L-Evanġelista jgħidilna kien qed jirreferi għat-Tempju li hu l-ġisem tiegħu. Imma anke meta jitkellem fuq l-artal, il-Mulej jirrealizza li hu kellu jitla' fuq altar u jsir sagrifiċċju, isir offerta. Offerta li lilna teħlisna mill-jasar tax-xitan u tatina ħelsien veru, is-salvazzjoni. U bħal Iżak li missieru Abraham poġġieh fuq l-artal u dak il-ħin ibnu Iżak sar offerta. U l-Mulej ħelsu mill-qatla u mill-mewt għaliex kien tiegħu Abraham tal il-libnu lill-Alla u Alla ħassib. Lill-libnu Alla imma ma ħallisix. Meta ibnu tela fuq l-artal tas-salib ġalu jixrob il-kalċi tal-erda, il-kalċi tar-rifjut tagħna, il-kalċi tar-rabja u tad-dnub tagħna sal-aħħar qatra. Il-Mulej kien qallu jekk ikun minni jgħaddi minni dan il-kalċi, imma mhux li rrid jien, imma li trid inti.
U fuq l-artal tas-salib il-mulej iħabbeb lilna l-midinbin ma' Alla billi jidħol għalina għala avukat tagħna. L-offerta fuq l-artal hija tant għażiża għal Ġesu li ma jridix titċappas mill-qalb li għandha xi tgħid ma' xi ħadd minn ħutna. Jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mill-ewwel irranġa ma' ħuk. U mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Li tirranġa ma' ħuk ifisser li tgħix fil-maħfra u fl-imħabba. Aħna noffru dan l-artal ġdid, sabiħ, qegħdin nimpenjaw ruħna għala komunità biex ngħixu dawn il-prijoritajiet ta' Ġesu. L-offerta li se nġibu fuq dan l-artal li llum qegħdin nikkonsagraw ma tistax tinfired mill-imħabba ta' bejnietna. Fi kliem ieħor, ma jagħmilx sens li aħna nresqu l-offerta fuq l-artal u jkollna l-lanżit għal xulxin ħanajda kif ngħiduha fil-pjazza. Ma tagħmilx sens li aħna ntellu l-offerta fuq l-artal imbagħad l-ewwel opportunità li jkollna inweġġgħu lil xulxin bi kliemna, bl-emil tagħna fuq il-midja kollha tad-dinja bi kwalinkwe mod. Il-mulej qed jistedinna biex neżaminaw lilna nfusna. Il-qalb tiegħek fejn qiegħda qabel ittella l-offerta fuq l-artal, qis li l-qalb tiegħek tkun qalb nadifa. U tgħiduli aħna il-kol midinbin u l-mulej jaf. Għalhekk minn fuq dak l-artal il-mulej mhux se jagħti l-premju, imma se jagħti l-mediċina. Mhux se jagħti l-kastik, imma se jagħti l-ħobs tal-ħajja. Jalla aħna meta nirċievu l-offerta li nkunu preżentajna nilqgħuha qalb safja. Mal-artal aħna se nippreżentaw il-mulej it-tifkira tal-qaddisin tiegħu. Għaliex l-artal ifakkarna li d-destin tagħna huwa li niċċelebraw l-ikla tal-mulej fis-saltna imġedda. Bħalma qalu stess ma nerġax nixrob mill-frott tad-dilja qabel nixorbu fis-saltna ta' Alla. U d-destin tagħna jrid ikun dan li aħna nħarsu lejn l-artal ikkonsagrat nixxenqu għall-ġenna. Għal meta aħna nħarsu lejn l-assunta u nixxenqu li nkunu magħha. L-artal irid ukoll ikun sinjal tal-komunità tagħna. Mhuwiex biss l-artal tas-sagrifiċċju, imma l-mejda tal-aħwa. Għalhekk il-mulej jinsisti li l-ewwel nirranġaw maħutna imbagħad intellu l-offerta tagħna. Ħafna patriarki fit-Testament l-Antik ikkonsagraw altari
biex jiċċelebraw il-laqa tagħhom mal-mulej. Noè wara d-duluvju, Abram biex jiċċelebra l-patt, Ġakob biex jiċċelebra u jfakkar il-laqa tiegħu ma' Alla, Mosè, dawn kollha ikkonsagraw biż-żejt altari li kienu jfakruhom fil-laqa tagħhom ma' Alla. Jalla dan l-artal li qegħdin nikkonsagraw li huwa espressjoni tal-ġenerożità tagħkom, tal-imħabba tagħkom, ifakkarna dejjem li aħna rridu niltaqgħu mal-mulej fil-proxmu tagħna u fis-sagramenti. Dawn iż-żewġ elementi li jissieħbu mal-artal, l-ambone u s-sedja, iħarsu lejn l-artal. Għaliex is-saċerdot mis-sedja, mod speċjali l-isqof, jippresidi f'isem Ġesu. Mill-ambone isemmanna l-kelma tal-mulej. U l-kelma tal-mulej u l-presidenza tas-saċerdot fuq l-artal irresquna ma' Alla. Għaliex bil-kelma tas-saċerdot li jirrepeti l-kelma tal-mulej, il-ħobs isir il-ġisem ta' Ġesu u l-imbit isir id-dem ta' Ġesu. Fuq dak l-artal li se nikkonsagraw, l-Ispiritu Qaddis tal-mulej iwetta it-trasformazzjoni fondamentali, l-ikbar trasformazzjoni fl-univers. Qed niftakar fil-kliem sabiħ ta' Teilhard de Chardin, meta jitkellem fuq il-Quddiesa u fil-qawwa tal-Ispiritu Santu li jittrasforma il-ħolqien fil-preżenza ħajja ta' Ġesu. Da kollu jseħħ fuq din il-mejda tal-irħam li llum aħna se nagħtuha biex tkun kollha kemm tal-mulej u tal-mulej biss. Ma din il-ħaġa għandna tfakkarna li aħna wkoll kollna kemm aħna tal-mulej u tal-mulej biss. Yeah.
idawwal il-mejda tal-artal u bih jiddu dawk li jieħdu sehem mill-mejda tal-mulej. Issa s-sagristana tal-bażilika se jxeru x-xemat tal-artal. Il-kol bħala familja Mostija nemnu li kieku ma kienx liva tiegħek u tal-Konferenza Episkopali Maltija li inti tippresidi din talba għad ma seta' titwassal ruha. Għalhekk aħna bħala Kunsill Lokali fil-laqgħa li kellha jumejn wara li inti ġejt fostna tħabbrilna d-digrit tal-Bażilika qbilna li jistħoqlok l-ogħla ġieħ u għalhekk l-onorifiċenza ġieħ il-Mosta. U mill-ment nitolbuk tilqa' dan il-ġest sinifikanti u prestiġjuż għaliex il-Mostura tassew grati lejk. Inweduk it-talb tagħna u naċċertawk li ismek se jibqa' mniżżel bitri tad-demm fin-nisġa glorjuża tal-istorja tal-parroċċa. Kif naturalment jibqa' mniżżel dak tal-qdużija tiegħu il-Papa Franġisku, tal-eks Arċiprit Don Alberto Ħaġar illum rettur tas-seminarju u tal-ħabriki Arċiprit Don Sebastian Karwan. Li-bidila tiegħu wassal fit-tmiem u l-inxajja sabiħa għal dan is-sanktuarju tal-Assunta. Il-pjaċir ħabbor ukoll li matul l-istess laqgħa ġew deċiżi żewġ affarijiet oħra relatati mal-festi li qegħdin niċċelebraw. Hekk kif Arċiprit Don Sebastian Karwan fid-diskors tiegħu towra Quddiesa maħruġ minn Niċċa biddel bla marit isem triq il-kbira għal triq il-Bażilika. Deċiż illi issir talba lill-Street Naming Committee sabiex fil-belt tal-Mosta ikollna triq il-Bażilika. Il-proposta tagħna hija li tinbidel triq il-kbira minn fjar id-dipendenza san-Naxxar jew triq il-Kostituzzjoni. Derilna li dawn ikunu dejali mħabbat li huma tnejn waslu għall-Bażilika. Nistennew li jkollha l-approvazzjoni tal-Kumitat fil-ġimgħat li ġejjin. Xaħġa oħra sabiħa kienet li ħassejna li dawn il-ġrajet għadhom jibqgħu jifakra b'mod ma jitħassarx.
U fuq proposta tal-Kunsillier, is-Sur Franze Gwara li qed hawnhekk idejja, li kienet approvata b'mod unanimu, ġie deċiż li l-Kunsill Lokali tal-Mosta jidħol u jagħmel tajjeb sabiex isir wieħed mill-insinjeva teknikali li jeħtieġ il-parroċċa tagħna ikollha. Bi pjaċir u f'vert kbir inħabbar li l-Kunsill Lokali tal-Mosta qabel li jagħti brikal id-tintinatu. Fil-ġraħt li ġejjin wara l-festa niltaqgħu għal ċiprieta biex naraw dan jinvolvi u naraw dan kif jista' jsir. Ħadd nibqgħu disponibbli għal kwalunkwe għajnuna. Nagħlaq l-messaġġ tiegħi llejla b'ringrazzjament personali speċjali Dun Sebastian Caruana li jaċċetta t-talba li kont nagħmel lill-Arċisqof Albert Bobaġa sabiex bħala familja nagħtu r-rigal l-umbrellum bażilikali li żgħażagħ ħares-Sibdilja waqt it-translazzjoni. Tajjeb ngħidu li safer nafu aħna u safer jiftakru n-nies. L-ebda bażilika qatt ma tħabbret u kellhom l-umbrellum tagħhom. Fil-Mosta kellna l-umbrellum tal-Mosta. Issa nasab post il-Presbitorju tal-Bażilika tagħna. Ma jistax jonqos li dan qed minn ommi, allura grazzi ma, grazzi wkoll il-ħutni, grazzi wkoll il-Alberto Dun Bastian il-Fija. Nawguralkom il-festa tajba, Viva Santa Maria! Mela, ippermettuli ngħid grazzi lill-Kunsill Lokali, lis-Sindku. Fakkartuni b'xi ħaġa li jgħid isma' Lill-Alla biss unur u glorja. Il-ġid ta' din id-dinja jgħaddi, imma l-akbar ġid huwa li nkunu qaddisin quddiem Alla. Dan huwa l-ġid ta' kulħadd. Ma jien napprezza il-gratitudni għal ma napprezza jien ukoll. Nirringrazzjakom mill-qalb. Issa għandna dan l-istendard sabiħ, isfar u aħmar għax il-kuluri tal-Bażilika u fin-nofs għandu l-arma tal-Papa Franġisku li fil-pontifikat tiegħu fis-sitt sena tal-pontifikat tiegħu din il-Knisja kif jixirqilha ġiet mollija għad-dinjità ta' min. Meta tużaw dan l-istandard, ftakru xedtilkom meta ħarġet l-Assunta li kien rajna d-digriet li mhux knisja tad-deheb birridu imma qalb tad-deheb bħalma wrejtu fil-ġabra tal-lum għall-karità. Din tradizzjoni ftakru fiha u kompluha għax hekk jixtieq il-Papa Franġisku. U meta dan l-istendard taraw ftakru wkoll fih u bħalma jħobb jgħidilna itolbu għalija jgħidilna l-Papa, nitolbu għall-Papa. Ħanajdu missierna stema Quddiesa skont l-intenzjoni tal-Papa Franġisku. Missierna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jibda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna għalma nafru l-minuħati għalina fl-addaħal miġu t-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbuk li jtbirek dan l-istendard u tagħmel li aħna nkunu dejjem maqudin għal waħda mal-Papa mis-Sirtana bi Kristu Sidna.